Wara li l-bieraħ l-insara madwar id-dinja fakru l-festa tal-qaddisin kollha, illum niftakru fil-mejtin kollha. It-2 ta' Novembru sa mill-modi magħruf bħala l-Għid tal-imwiet jew tal-erwieħ. Biswejt iċ-ċimiterji l-aktar dawk ewlenin fosthom dak tal-Addolorata f'Raħal Ġdid, għatta bejja tal-fjuri intasbu ibijaw wartu fjuri ta' kull xorta. F'dan ix-xahar iċ-ċimiterji ikunu mballati biqraba ta' dawk li m'għadhomx f'din id-dinja. Dari f'din il-ġurnata l-qassis kien iqaddes 3 quddisiet, waħda kienet tkun offruta għall-erwieħ, oħra għall-bżonnijiet tal-Papa u oħra għas-saċerdot innifsu. Drawwa minn Spanja li pajjiżna kien wiret ukoll. Ta' kull sena fit-2 jum ta' Novembru, il-Knisja Kattolika tfakkar il-memorja ta' dawk kollha li jkunu ħallewna. Krum il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Wan sebaħ qrib iċ-ċimiterju tal-Addolorata fejn tkellem ma' wħud li nsertaw marru jiftakru fl-eżis tagħhom mejtin b'sinjal ta' rispett. Imma xi tfisser għalihom din il-ġurnata ta' 2 ta' Novembru. Missier għadu kif miet milux ħajalaq sena, xarej oħra, ġejna naraw inna n-niet ukoll, kull sena niġu, kull sena insomma kull nar taħat kważi niġu, imma da żmien iktar speċjali għax Novembru x-xahar tal-mejtin. Għada ġejt minn ħdej ommi u r-raġel u t-tifel, se sejra fejn mis-Sirja u r-ġal toħti kera ħafna, ħafna ħafna. Bat speċjalment lift it-tifel u iktar. Jiena ġejt għax għandi l-ħija, l-om il-missieri u tarbija hawnhekk. U fl-istess ħin mejtin kollha hu. Ġurnata tkun iktar ta' dwejja ux. Ma niġix illum biss, għax il-mejtin għandhom jiftakru s-sena kollha. Però llum inħoss partikolari niġi nara l-missierju. Għandna kemm tlifna l-mama aħna milli ħafna. Hemm tista' tiġi żżurhom u tiftakar nara fihom. Da żminijiet niftakru mhux illum, niftakru dejjem, imma illum hija xi ħaġa speċjali. Tiġi tqim il-ġenituri tiegħek li tant ikunu ħabbewk u issa tlifthom, allura tiġi inti taħseb fihom, kuljum taħseb fihom. Għalija tfisser li qed nerġa' nintaqa' ma' dawk li ġew neqsin il-familjari tiegħi. U meta niġi nħossni fil-paċi għax nista' nitkellem magħhom għalkemm nista' nitkellem magħhom kullum kien. Is-soltu kont niġi kuljum imma mbagħad qtajt issa ġejt għax kultant kont rida. Ġurnata żgħiża ħafna u għalkemm niftakru fl-eżis tagħna li ħallewna is-sena kollha, dax-xahar naraħ jum speċjali li għandi iktar niġu nżuruhom u m'għandniex ninsewhom billi m'għadhomx magħna. Il-mamila li ħallitna 50 sena, ġifieri dan l-uniku mod li nista' niġi naqra nżura. Ħabiba tiegħi kienet mietet xi sena ilu u marret l-università biex jistudjaw fuqha u llum għandha l-funeral.